fl-akbar motorcycle show tal-Ewropa l-ikma li nżamm Milan ftit-ġimgħat ilu, id-dominanza kbira kienet fuq scramblers, cafe racers u muturi styling retro. Id-ditt il-kbar kollha jipproponu muturi ta' dan l-istil, biss hemm dawk li ilhom li rrealizzaw li dan ħajġri. Fil-fatt inħarsu lej it-Triumph imma anke l-Moto Guzzi li perkażu il-V7 racer li qed taraw quddiemi diġà qegħdin fit-tieni verżjoni tiegħu. Huwa l-iktar mutur popolari ta' din id-ditta. Huwa aspirat mill-V7 racer li tant għamel suċċess għal Guzzi fis-sebgħinijiet biss ta' ħdera verament koraġġuża. Ħanħarsu daqsxejn lej id-dettall. L-ewwel ma jolqtok ovvjament it-tank li b'dan il-finish jattira żgur ħafna attenzjoni u wieħed bil-fors dejjem irridu jżommu polixjatu nadif. U l-iktar ħaġa li timpressjona wara dan hija l-magna, l-V-twin li għal ħafna hija possibilment il-magna bl-isbaħ dehra fid-dinja tal-muturi. Mbagħad ħafna dettalji naf like l-hawnhekk għandek dan il-faxx tal-ġilda bil-branding tal-Moto Guzzi, anke il-buttuni fihom il-logo, għandek dan is-seat ġilda brown bil-parti fejn tpoġġi ta' suede brown ukoll, huwa seat komplut joqogħdu tnejn minnishom, ma mbagħad għandek dan il-kawl li jagħti l-parti ta' wara bin-numru ta' tlielaq li fil-fatt jagħti dehra ta' cafe racer verament sabiħ. Għal wieħed li jħobb is-simetrija din l-angolazzjoni bil-ħams fit-tank, bil-magna u biż-żewġ exhausts hija probabbli l-isbaħ waħda. L-unika riserva li jista' jkun hemm huwa fuq il-kulur tal-frame fejn forsi l-aħmar mhuwiex għal gosti ta' kulħadd. Biss ħa nitkellmu fuq ftit mill-kambjamenti li ġab miegħu dan it-tieni verżjoni tal-V7 Racer. L-angolazzjoni tal-magna li issa ġabuha parallel mal-art. Iktar effiċjenti imħabba shaft drive u resqet ħarira l-qoddim. Allura m'għandekx ingombru tista' żżomm saqajk mat-tank u irnexxilhom ukoll ibaxxu s-seat li hekk jagħmluh iktar komdu għal firxa ikbar ta' nies, partikolarment anke udjenza femminili. Il-pożizzjoni tal-pegs mill-banda l-oħra bidluha biex anke rider twil iħossu komdu fuq dan il-mutur. Kif tafu m'inhiex fan kbir tal-sport bikes imħabba ir-riding position tagħhom. Biss hawnhekk alla volja hija sportiva u forward leaning xorta m'għandekx dik il-pressure fuq il-pol, so anke jekk tirkbu għal tul ta' żmien qatt ma jsir skomdu. Bħala potenza tinħarsu lej 744cc li tiżviluppa kważi 50 brake horsepower. Biss l-iktar ħaġa li oġbitni lili huwa it-tork li huwa b'saħħtu fuq kull gear u darba titkellmu fuq il-gerijiet, introduzzjoni importanti ħafna fuq dan il-mutur hija gearbox ġdida 6-speed Flock 5 li hija smooth ħafna immeċċjata tajjeb mal-magna. Żewġ introduzzjonijiet oħra importanti fuq dan il-mutur il-ġdid huma l-ABS two-channel li ovvjament jevitawlek li jillokjawlek il-brakes f'każ ta' heavy braking u traction control li jekk inti ħatitlaq fuq first gear u jkun hemm daqsxejn żliq jew żrar il-magna jekk tissensja li r-rota ħatispinjalek allura tnaqqas il-power biex dan tebita'. Ikolli nammetti meta soqtu l-ewwel darba l-V7 ħassejtu kemm xejn stramp, forsi mhux daqstant stabbli, imma hekk kif bdejt intella' l-mili fuq irrealizzajt li dan fih siegħa gost ta' veru. Għandek acceleration tajba, għandek power meta tridu, handling verament tajjeb, center of gravity baxx u mutur li anke vjaġġ żgħir idawwarulek f'avventura.